U biex iħajjarna ninvestu f'dawn is-solar panels daw il-pannelli, il-gvern minn żmien għal żmien dejjem joħroġ dawn il-grants apposta. Mela Mary Rose, intom l-iktar li intom magħrufin għas-sistemi tal-pannelli, sewwa l-grants għas-sistemi tal-pannelli. Tista' tispjegalna ftit dwarhom għal dawk li ma jafux? Il-regulatur bħalissa qed jamministra erba' skemi differenti fir-rigward ta' pannelli, tnejn għas-sistemi ta' pannelli ġodda u tnejn għal minix tieq jupgrade għas-sistema ta' pannelli diġà eżistenti fid-dar tiegħu. Ibejja għal min jixtieq jibbenefika minn grant fuq sistema ta' pannelli huma ġodda hemm żewġ grants differenti. Waħda għal min jixtieq jagħmel sistema ta' pannelli bl-inverter li huwa standard u hemmhekk ħajkun intitolat għal grant sa massimu ta' 2500 euro u hemm ukoll grant oħra għal min jixtieq jagħmel sistema ta' pannelli din id-darba b'hybrid inverter. Hybrid inverter ikun iktar kompatibbli għal min il-qudiem ikun jixtieq jagħmel batterija. U hemmhekk f'din it-tip ta' jekk xi ħadd jixtieq jagħmel it-tip ta' sistema ta' pannelli jkun intitolat għal grant sa massimu ta' 3000 euro. Mill-banda l-oħra, jekk xi ħadd diġà ħa grant jew inkella għandu diġà sistema eżistenti ta' pannelli u jixtieq li fis-sistema tiegħu jinkludi anke batterija, hemmhekk hemm żewġ options oħra li wieħed jista' jikkonsidra. Hemm option għal masla numru 3 ngħidulha aħna jew iċ-ċew dik li tinkorpora. Inverter li huwa hybrid flimkien ma' batterija u hemmhekk għandek grant sa massimu ta' 5400 euro. Ella jekk xi ħadd diġà għandu hybrid inverter u jixtieq japplika biss għas-sistema ta' batterija, hemmhekk wieħed jista' japplika wkoll għal grant fejn il-grant massimu huwa ta' 3600. Tajjeb li ngħidlu li jekk ikun hemm persuni li diġà għandu grant fuq sistema ta' pannelli, hemmhekk ma jistgħux jkunu ikunu eleġibbli għal sistema ta' pannelli oħra, jiġifieri grant ma jistgħux jieħdu fuq sistema ta' pannelli ġdida. Però jkunu jistgħu japplikaw għal għażliet 3 u 4 fejn huma relatati mal-ħasna tal-batteriji u l-hybrid inverter f'każ li jkunu għaddew is-sitt snin. Ukoll tajjeb li ngħid jekk xi ħadd jixtieq jagħmel sistema ta' pannelli imma forsi għal diġà ħa grant ma jistax jerġa' japplika għal grant ieħor, hemmhekk jista' japplika taħt il-feed-in tariff fejn ma jieħux grant imma jieħu bit-tariffa ta' 15 għal 20 sena.